L-inizjattivi li ħadet Malta fl-aħħar snin fil-qasam tal-ugwaljanza bejn is-sessi waslu biex pajjiżna kien ir-raba l-aktar pajjiż fl-Unjoni Ewropea li għamel progress lejn ugwaljanza sħiħa bejn l-2015 u l-2017 u fost l-aqwa 10 mill-2005 l-qudiem b'ritmu pożittiv li jisboq il-medja Ewropea. Dan joħroġ mill-Indiċi tal-Istitut Ewropew li jaħdem favur l-ugwaljanza bejn is-sessi li jklassifika l-ugwaljanza f'sitt oqsma ewlenin li huma x-xogħol, l-edukazzjoni, it-tħul finanzjarju, ir-rappreżentanza fl-istrutturi tal-poter, il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja u s-saħħa. Fil-fatt, il-progress ta' Malta jisboq il-medja Ewropea fl-oqsma kollha, għajr dak tal-poter, u għalhekk l-ammont baxx ta' nisa fil-politika u f'pożizzjonijiet fejn jittieħdu deċiżjonijiet u fil-ftit ħin li jkollhom biex jinvolvu ruħhom f'attivitajiet ta' divertiment bħal isports u xogħol volontarju. L-Indiċi juri li Malta qatfet ħafna fil-qasam tax-xogħol b'titjib ta' 12.5% bejn l-2005 u l-2017. Titjib riżultat tal-politika tal-Gvern biex aktar nisa jidħlu fis-suq tax-xogħol. Miżuri bħal servizz ta' childcare b'xejn u twaqqif tal-fond tal-lif tal-maternità waslu għal żieda ta' 25,000 mara fis-suq tax-xogħol bejn l-2012 u l-2018 biex illum għandna 63% tan-nisa jaħdmu. Dan wassal biex in-nisa Maltin raw ir-raba l-ogħla titjib fit-tħul finanzjarju tagħhom, bi progress qawwi ta' aktar minn 12% bejn l-2005 u l-2017. Iżda minkejja dan il-progress, id-diskrepanza fil-pagi tibqa' problema komuni fl-Unjoni Ewropea u hija l-aktar għolja fost il-ġenituri. Il-medja Ewropea f'dan ir-rigward hija ta' 16%, waqt li f'Malta hija ta' 12%. Ir-rapport juri wkoll li Malta kważi kisbet punti massimi fil-qasam tas-saħħa u ġiet klassifikata fit-tielet post. Fil-fatt, in-nisa Maltin jiġu minn ta' quddiem sew fil-qagħda ta' saħħithom u fl-aċċess li għandhom għas-servizzi tas-saħħa. B'reazzjoni għall-aħħar indiċi l-Ministru għall-Affarijiet Ewropej u l-Ugwaljanza saħaq li l-ugwaljanza sħiħa hija priorità assoluta u ġeddet l-impenn tiegħu li jindirizza l-inugwaljanzi li jippersistu fis-soċjetà tagħna. Ċertament baqax isir, għamilna ħafna, ħanitlob l-għajnuna tal-Ministri kollegi għaliex dan huwa suġġett orizzontali, irrid il-Kabinet, il-Prim Ministru jgħinni biex l-ugwaljanza tkun kullum kienu f'kull aspett. F'dan ir-rigward, Dr. Edward Zamit Lewis esprima determinazzjoni tiegħu li jaħdem id fit mal-Kummissarju elett Dr. Helena Dalli biex l-aġenda ambizjuża tal-President elett tal-Kummissjoni Ewropea tassew tistarraf f'ugwaljanza sħiħa l kulħadd u f'kull aspett. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.